L-allegat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech, kien niżżel il-Keith Schembri, iċ-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Laburista Joseph Muscat, bħala ħabib fir-rapport tal-Pulizija meta fil-15 ta' Lulju 2019 kien arrestat fl-ajruport ta' Houston fl-Istati Uniti. Dan sar magħruf titjiem wara li fxieda fil-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Jorgen Fenech fil-qrati Maltin fuq l-interrogazzjoni huwa kien qal li Schembri kien talbu jsib lil xi ħadd joqtol lil Daphne Caruana Galizia. L-informazzjoni dwar l-arrest fl-Istati Uniti ħarġet wara li l-Fondazzjoni Daphne akkwistat rapport tal-Pulizija relatat mal-arrest ta' Fenech wara talba għal-libertà tal-informazzjoni. Fenech kien inżamm mill-uffiċjali Amerikani ta' dwana wara li l-Pulizija kienet innotifikata mill-ekwipaġġ ta' titjira minn Londra għal Houston li passiġġier innota lil Fenech jikkonsma sustanza ta' droga fit-tojlet tal-ajruplan. Wara tfittxiet li saru fuq Jorgen Fenech, fil-bagalja tiegħu kienu nstabu żewġ borod żgħar b'aktar minn 8 grammi ta' sustanza bajda ta' droga li kien ammetta li kien xtara mill-kapitali Ingliża qabel it-titjira. Fid-dikjarazzjoni inizjali li kien tal-Pulizija huwa qal li kienet jivvjaġġa lejn l-Istati Uniti sabiex jattendi xi sessjonijiet ta' terapija għall-istress. Iżda aktar tard ikkjarifika li kien hemm għar-riabilitazzjoni mill-abbuż ta' droga. Jorgen Fenech, li fil-vjaġġ tiegħu kien akkumpanjat minn Keith Schembri, kien trasportat u nżamm arrestat fil-ħabs tad-distrett ta' Harris sakemm tressa l-qorti fejn ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Għall-ewwel l-allegat kompliċi tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ingħata l-ħelsien temporanju mill-arrest, iżda mbagħad ġie rilaxxat fuq ordni tal-qorti biex intbagħat f'ċentru ta' riabilitazzjoni għal viċċju tad-droga u l-alkoħol. Fid-29 ta' Lulju mbagħad Fenech kien intbagħat jiskonta 30 ġurnata fil-ħabs tad-distrett ta' Harris fl-istat ta' Texas.